Un minuto anche a lei. Grazie, signor Presidente. L'eccezione ta' numru ta' iniziativi ma' huda l-ġima l-oħra, jien inħoss l-Unjoni Ewropea u l-Membri Stati ma' ħadux din il-problema bis-serjetà li jistħoqilha. Kieku mhux hekk, kieku m'għadniex għadna nitkellmu fuq din traġedja umana li probabbli qed issir tiġri issa waqt qed nitkellmu, nispera li le. U ċar li pajjiżi bħal Malta, l-Italja u l-Greċja huma effettwati direttament bl-immigrati li jaslu mill-baħar, u ċar li ma jistax iġorru dal-pis weħedhom. Għandna bżonn azzjoni konkreta, viżibbli u effettiva biex il-ġar ta' responsabilità tkun mxerda ma' kulħadd. Nixtieq nara program ta' solidarjetà u ġar ugwali ta' responsabilità. Reviżjoni tar-regoli ta' Dublin 2. Qbil għal koordinazzjoni akbar biex il-kwota ta' tqassim ta' min ifittex għażil ikun aktar ekwu bejn il-Membri Stati. Żvilupp ta' rotot bla periklu għal min qed ifittex għażil u l-aħħar u mhux lanqas nindirizzaw l-erq tal-kriżijiet li qed jiġallu li n-nies jaħarbu minn pajjiżhom. Nispera li s-Summit EU Afrika li sar jinżamm ġo pajjiżi ġo Malta ikun l-ewwel pass konkret biex tinstab soluzzjoni internazzjonali għal din traċedja umana. Grazzi. Grazie. Onorevole Kiuciuk, anche a lei un minuto. Non c'è? Non c'è? Presidente, se mi permette, l'onorevole Kiuciuk ha dovuto andare in una riunione e se può...